L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. B'investiment privat ta' 5 miljun euro sar restawr fuq il-binja magħrufa bħala diskoteka tar-Raffles fit-tmeninijiet biex illum bdiet toffri servizzi differenti għall komunità minn childcare center għal stabiliment tal-ikel, gym u anke post fejn isiru laqat. Din il-binja skedata fi grad wieħed rat investiment qawwi fuqha biex anke nżammu l-karatteristiċi oriġinali tagħha. Il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' Pjazza 1902 f'Pembroke ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela li saħaq li f'kull riġenerazzjoni il-kwalità u l-iżvilupp għandhom jirrispettaw il-karatteristiċi Maltin. Fil-fatt, il-proġett li qed jerġa' jagħti lil post wara li kien abbandunat u saru ħsarat estensivi fil-passat iħaddan il-prinċipji marbutin mal-ambjent u l-kwalità. Marlon Brinkat, id-direttur tal-grupp CE li għamel dan l-investiment privat, innota kif fil-waqt li ġie restawrat bini b'valur storiku inħolqu 20 ta' impjiegi. Proġett għal ħafna għax ikun proġett tal kulħadd fuq il-familja fejn tal-ħin liberu tagħha. Barra minn hekk bħala grupp tagħna wkoll jinfisser investiment ukoll ta' 5 miljun euro. U di ħadd tkun taħdem mal-120 ruħ impjiegi ġdid, u di għalina dak huwa sodisfazzjon kbir. U l-ikbar ħaġa u sodisfazzjoni wara salvajna binja li kienet edha kienet spiċċat maħruqa u diri letteralment salvajna binja storika f'dal pajjiż. F'diskors tal-okkażjoni il-Prim Ministru sostna li dan l-investiment huwa xhieda tad-direzzjoni li qed jagħti l-Gvern favur żvilupp sostenibbli. Żied jgħid li l-iżvilupp ma jistax ikun fuq binarju għalih jew fuq in-naħa opposta tal-ambjent, iżda iż-żewġ aspetti jridu jiġu flimkien biex ikun hemm l-aqwa riżultati. F'kumment ma' One News il-Prim Ministru innota kif dan l-investiment privat huwa wkoll qatt ta' fiduċja fil-pajjiż u mudell ta' investimenti sostenibbli. B'investimenti bħal dan bil-ġbir tat-taxxi li qed ikollna l-investiment li kopli jissaħħaħ fil-pajjiż, qed inkunu nistgħu nwettqu l-programm soċjali ambizzjuż li għandna. Fil-budget li ġej, inkun nista' mmur biċċi fuq quddiem għand il-poplu u flok ngħidilhom għandna introduzzjoni ta' tantu tant taxxi ġodda kif kien jiġri fil-passat, ħanajdilhom ħanamlu l-introduzzjoni ta' tantu tant benefiċċji soċjali ġodda. Bekk inkun kontent f'kull Ottubru ta' kull sena x'immur għand il-poplu tagħna u ninċentifah biex jibqa' mixi l qudiem. Lin-negozji tagħna ninċentifhom biex jibqgħu mixin il qudiem. Imma dik tittamilha b'investiment li jkun għaqli li jippreserva dak li huwa ta' kwalità f'pajjiżna u mbagħad bekk li dan il-pajjiż qiegħed jibqa' mixi tantu tant il qudiem.